Il-Gvern qed jipproponi riforma fl-att dwar l-Awtorità tad-Djar sabiex din l-awtorità tkun aġġornata biex tirrispondi għall-isfidi tal-lum. Apparti minn hekk l-awtorità se jkollha għodda legali aħjar biex tiġġieled kontra l-abbuż u tgħin lil min għandu bżonn. Din ir-riforma tinsab quddiem il-Parlament fi stadju għat-tieni qari li beda it-tnejn. Permezz ta' din ir-riforma l-awtorità se tespandi l-funzjonijiet tagħha billi issa se jkollha il-poter li tagħmel spezzjonijiet u nfurzar fuq skemi tagħha u anke tamministra flejjes li tirċievi minn entitajiet pubbliċi oħrajn. Barra minn hekk tista' tidħol bi sħab ma' kumpaniji u assoċjazzjonijiet fost oħrajn u anke talloka u titrasferixxi proprjetajiet fuq dawk li huma rikonoxxuti bħala qdiet volontarji. B'dawn l-emendi l-Awtorità tad-Djar se tiġbor informazzjoni u anke tippubblika dokumenti ta' politika relatati mas-suq tal-kirijiet residenzjali privati. Dwar din ir-riforma One News tkellem mal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes. Imma wkoll biex inkomplu nsaħħu l-għajnuniet li qed nagħtu lin-nies, insaħħu l-infurzar ukoll marbut mal-ukoll servizzi li toffri l-Awtorità tad-Djar. Illum biss l-Awtorità tad-Djar hija wkoll koproprjetarju ma' ħafna familji, ma' mijiet ta' familji li għandhom ukoll residenza koproprjetarji mal-Awtorità nnifisha. U llum ukoll l-Awtorità tad-Djar hija għandhom tal-Istat ukoll qed tintervjeni anke f'suq privat fost oħrajn dawk il-kirjiet ta' qabel 1995 u anke tirregolarizza l-kirjiet illum liberalizzati. Fuq kollox ħassejna li l-liġi għandha tirrifletti dawn iċ-ċirkostanzi u se tagħti wkoll opportunitajiet ġodda lill-awtorità biex tkun tista' testendi mhux biss is-servizzi soċjali imma tgħin aktar familji l qudiem. Din l-emenda se twassal biex l-Awtorità tad-Djar tkun aktar effiċjenti hekk kif il-proċess sabiex ikun imqabbad kontrattur biex jagħmel xogħol fi blokok tal-akkomodazzjoni soċjali se jkun aktar sempliċi.